F'jum il-ħaddiem quddiem il-familji li mlew Pjazza Kastilja l-Belt biex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru, Robert Abela tal-kelma tiegħu li l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin se jibqgħu jsibu gvern ta' spalla. Dan bħalma diġà sabu fl-aħħar snin quddiem sfidi kbar u bla preċedent. Dr. Abela qal li bħalma għamel fl-aħħar snin dan il-gvern se jibqa' jieħu id-deċiżjonijiet. Sa dil-ġimgħa stess, il-Kabinett tal-Ministri approva għajnuna diretta lill-importaturi biex iżommu stabbli il-prezz ta' tqiq. Prezz, anzi prodott tqiq li jintuża f'bosta affarijiet essenzjali u din ħbib tiegħi kienet għajnuna li tlaħħaq il-miljuni ta' euro. U tajnija bil-kundizzjoni li tagħmel tajjeb għall-effetti tal-gwerra. U biex ma jollux il-prodotti li huma jbijaw. U mhux biss. Fl-aħħar xhur, fl-aħħar ġimgħat, fl-aħħar xhur ukoll konna diġà għenna bis-saħħa lill-importaturi tal-ġwies għall-istessan biex inrażnu kemm jista' jkun il-prezz tal-inflazzjoni. Il-Prim Ministru spjega kif fl-Ewropa l-inflazzjoni laħqet l-ogħla rati li qatt ġew osservati fl-istorja. F'Malta wkoll kien żieda, iżda r-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna hija kważi n-nofs ta' dik fl-Ewropa. Dr. Abela fakkar kif l-akbar rata ta' inflazzjoni fl-istorja ta' pajjiżna kienet fl-2008 u din hija l-akbar xhieda ta' kif il-Gvern Laburista jagħmel minn kollox biex jipproteġi lil ħaddiem. Taħt amministrazzjoni nazzjonalista, is-sors ta' tbatija kien ikun il-gvern innifsu. Taħt amministrazzjoni laburista, is-sors ta' sostenn huwa l-gvern. Din hija d-differenza bejn is-suċċess u l-falliment. Aħna l-gvern tal-poplu li jemmen fil-poplu u li jaħdem għalih. U għax namlu dan, għax ninvestu u mhux nixxaħħu, għax l-ispiża li bnija f'investiment minflok pajjiżna jmur lura, pajjiżna ikun jista' jibqa' miexi dejjem il-qudiem. Il-mexej Laburista fakkar f'dak il wijat sa mill-ewwel mumenti li ngħata l-ewwel mandat tiegħu li jservi b'umiltà. U qal li l-bieb huwa miftuħ għal kulħadd għal kull min għandu x'joffri lil pajjiżna. Ejja nelbu x-xettiċiżmu. U hemm mezz wieħed kif telbu x-xettiċiżmu, b'attiviżmu. Li meta jħalli r-riżultat mixtieq jagħmilna sodisfatti li qed inħajlu pajjiż aħjar mhux biss għalina, iżda wkoll għal ġenerazzjonijiet futuri. U lilkom illi appoġġjajtu lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dik għażla illi nirrispettawha. Però nafsew ukoll li fostkom illum hemm nies illi jinsabu diżappuntati bil-Partit Nazzjonalista aktar milli kontu sa qabel is-26 ta' Marzu. Tħallux dak id-diżappunt iwaqqafkom milli tikkontribwixxu għal pajjiż. F'messaġġ skjett imma ċar il-Prim Ministru qal li hu flimkien mal-Kabinett jinsabu ffukati biss fuq kif se jkompli jinħoloq il-ġid. Biex dan isir għal Robert Abela irridu naħdmu flimkien Għawċin u Maltin kollha, rispettivament mit-twemmin politiku. Il-fiduċja li ksibna fl-elezzjoni ġenerali lilna imlietna b'aktar enerġija u aktar ħeġġa biex naħdmu iżjed. Mill-bqija iżda ejja nibqgħu saqajna mal-art. Fl-istess ħin illi jurejna li dan il-moviment għadu b'saħħtu u se jibqa' b'saħħtu. Nemmen ukoll illi ma' kull ġurnata dan il-moviment jista' jkompli jissaħħaħ. Kull filgħodu nistqarmakom li meta nidħol għax-xogħol hawn f'dan il-bini ta' warajja, nidħol bil-ħsieb f'moħħi li kull ġurnata hija ġurnata ġdida fejn irridu naħdmu għal fiduċja tal-poplu tagħkom daqs l-ewwel ġurnata. Fil-qofol tad-diskors tal-Prim Ministru spikkat it-tema ta' Malta flimkien, l-istess tema li tat lill-Partit Laburista l-akbar rebħa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Il-ħidma flimkien bl-umiltà hija dik li se tfassal futur isbaħ għal pajjiżna.